50 anniversario. Middera ta' Sinjura l-Bajda fl-Ar tal-Masabiel. Ġewwa Lourdes. Suor Marie Bernard Soubirous, jew aħjar Bernadette, kif hija l-aktar magħrufa mad-dinja kollha, twildet fis-7 ta' Jannar tal-1844 f'Lourdes, li jinsab għall-Plogliet tal-Pirinej fi Franza. Hija kienet il-kbira fost minn tuliet ta' François u Louise Soubirous. Missiera fi żmien kellu mitħna. Iżda billi falla minħabba l-qalb tajba tiegħu, kellu issa jaqla ħobżu billi jmitt idejh għal qadijiet u xogħlijiet żgħar li kien isib. Bernadette, samiċ kunita kienet bati ħafna mill-lazma. Hija qattat snin ta' tfulita f'Batre, raħal fil-qrib. Kienet toħroġ il-merħla tan-naċ tira. Meta kellha 14, jiġifieri f'dik is-sena importanti tal-1858, hija reġgħet lura f'dar missiera. Qatt ma kienet marret skola. U minħabba l-mart u l-injoranza, lanqas kienet biss għadha għamlet l-ewwel tqarbina. Kien il-ħamis, 11 ta' frar, 1858. Bernadette, flimkien moħħ ta' Marie u saħbithom Jean, marru jiġbru l-ħatab biex ikollhom biex isajru u jisaħnu d-dar kiesħa tagħhom, dar li qabel kienet isservi ta' ħabs. Meta kienet weħedha fil-grotta ta' Masabiel, fuq ix-xatt ta' xmara gav, kella dera, rat-sinjura ta' żbuħija li ma bħala. Kienet libsa l-abjad u kella xi 16 jew 17 sena, u fuq il-libsa l-bajda kella terħa kaħla madwar għadda. Velu abjad ta' rasa kien jaqas għal riġlejha. Kienet ħafja, b'warda fuq kull sieq. F'ida l-leminija, kella l-kuruna tal-Rużarju b'żibeġ bojot katina tad-deb. Kollha jilmaw bħal wart li kellha fuq saqajja. Is-sinjura deri tilab kollox 18 darba. It-tieni dera, il-ħadd 14 ta' frar. Bernadette ħasset bħal forza ġewwinija biex tmur fil-grotta minkejja li l-ġenituri maħallewix. Imma wara ħafna insistenza, omma ħallieta. Wara l-ewwel posta tar-Rużarju, is-Sinjura l-Bajda reġa' ġiet. Hija, Bernadette, rexxet fuqha l-ilmam bierek, u Sinjura tbismet u niżlet rasa. U hekk kif intemm ir-Rużarju, is-Sinjura reġgħet qebet. Oh.
Tiel dera il-ħamis 18 ta' frar. Għall-ewwel darba is-sinjura tkellmet. Bernardette kellha fida pinna u karta u talbita tikteb isimha, imma s-sinjura weġbita li m'hemmx bżonn. U komplit qaltilha: ma nwedikx illi nagħmlek ħinija fuq din l-art, imma iva fis-sema. Tista' tkun qalbek tajba li tiġi hawn għal 15-il darba oħra? Irraba dera, dera qasira u sikta. Kien il-ġimgħa 19 ta' frar. Bernardette marret fil-Masabjel b'xema tixel. U dik kienet l-ewwel xema illi marret fil-Masabjel sabiex tibidu għad-drawwa tax-xemat li huma waħda mill-karatteristiċi tal-Urz. Il-ħames dera, is-sibt l-20 ta' frar. Is-sinjura għamlitilha talba personali. Fit-tmiem id-dera, Bernardette tinħakem minn dwejja kbar. Sitt dera, il-ħat 21 ta' frar. Is-sinjura tidher il-Bernardette kmini fil-ħodu. Prezenti kienem mitruħ. Wara, il-Kummissarju tal-Pulizija Giacomè jinterroga lit-tifla. Is-saqsija x'kienet qiegħda tara. U Bernardette twieġbu akwero illi bid-djalett lokali jfisser xi ħaġa. Is-seba' dera, it-tlieta 23 ta' frar. Imdawra minn 150 ruħ, Bernardette tasal fil-Masabjel. Id-dera ta' fdala sigret personali. It-tmien dera, l-24 ta' frar kien l-erba. Il-messaġġ ta' sinjura, penitenza. Penitenza, penitenza, itlob l-Alla għal-midinbin, bus l-art, penitenza għal-midinbin. Id-disa dera, il-ħamis 25 ta' frar, prezenti 3 mitruħ. Bernardette tajt, għalt li mmur nixrob minn nixxija u sibt biss ilma kollu tajn. Fir-raba darba stajt nixrob. Għalt li biex nikol il-ħaxix mor li kien hemm qrib in-nixxija. Imbagħad id-dera qebet u marret. U dim il-folla li bdiet issaqsi u ma taħsibx li din miġnuna tagħmel ħwejjeġ bħal dawn, hija wieġbet għamilthom għall-midinbin. L-10 dera, is-sibt 27 ta' frar, prezenti 8 mitruħ. Id-dera baqgħet sikta. Bernardette xorbot min-nixxija u kompliet blemil tagħha ta' penitenza. Il-ħadd 28 ta' frar. Hija l-11 dera,
برزنتي أكثر من 1000 روح. برناردت طلبت بيست لارت ومشيت فوق ركبتيها قلبها لبنتنسا. انبات اتيهدت في الدار تالمهلف ريبي ليددها اللي يقفلها الخبس.